Tyson Grech ta' 26 sena mill-Isla ntbagħat 6 snin ħabs wara li l-Qorti sabitu ħati ta' Stupru fuq Tfajla li kien fuq l-ewwel dejt magħha. Il-każ seħħ f'Awwissu ta' sentejn ilu u skont provi li tressqu quddiem il-Qorti jidher li l-vittma ta' 19-il sena u Grech kienu ilhom madwar jumejn jikkomunikaw fuq il-mezzi soċjali. Jidher ukoll illi l-koppja spiċċat fid-dar ta' Grech wara l-ħarġa u l-għada t-tfajla qamet b'xi uġigħ. Fil-Qorti t-tfajla qalet li l-akkużat sforzat tixrob l-inbid waqt il-ħarġa, tant li ma tiftakar xejn wara l-ħarġa għajr li qamet f'post mhux familjari li bsa biss ħwejjeġ ta' taħt. It-tfajla qalet ukoll illi kienet qalet lill-akkużat li ma riditx li jkollhom x'jaqsmu flimkien, iżda żamma kontra r-rieda tagħha. Aw Grech insista illi fit-tliet darbiet li raqdu flimkien kellu il-kunsens ta' tfajla. Meta kompla jinstema' l-każ tal-Ewwel li fetaħ il-Ministru Carmelo Abela fil-konfront tad-Deputat Nazzjonalista Jason Grech wara illi dan tal-aħħar kien allega li l-Ministru kien involut fl-attentat hold-up fil-Bank HSBC fl-2010, l-Avukat Pawlulija argumenta l-mottivi politiċi wara l-mossa ta' Zoppardi. Għaliex jekk dan verament ifforma opinjoni ġenwina dwar il-każ, għandu jippreżenta l-informazzjoni li enitu jifforma. Aktar qabel Jason Zoppardi talab lill-Qorti biex Vince Muscat il-Koħħu, George De Giorgio ċ-Ċiniż u Alfred De Giorgio l-Fulu jiġdu fil-kawża tal-Ewwel iżda l-Maġistrat Rachel Montebello ma laqatx it-talba. Il-Maġistrat qalet li l-fatt li d-Deputat Nazzjonalista bbaża l-opinjoni tiegħu fuq l-allegazzjonijiet ta' 3 irġiel mhux biżżejjed biex il-Qorti tqishom bħala xhieda leġittimi fil-każ. Zejtuni ta' 43 sena intbagħat 2 u 8 xhur ħabs wara l-instab ħati ta' serqa ta' ġiżirajjen minn fuq 8 nisa anzjani. L-akkużat Tony Zammit seraq dawn il-ġiżirajjen f'Ottubru ta' 3 snin ilu u l-vittmi kellhom kollha bejn 62 u l-84 sena. Fil-qorti nstema' kif l-anzjani kienu kollha mixjin fit-triq meta nħatfulhom il-ġiżirajjen. Zammit kien ġie identifikat grazzi għal filmati minn kameras tas-sigurtà kif ukoll minn informazzjoni li taw dwaru l-vittmi, anki dwar il-karozza illi intużat fir-rejati.